tasbu bis-swit il-ronfo. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fl-ewwel parti tal-programm ta' din il-ġimgħa se nlaqgħukom ma' Chris Giordano li se jkellimna dwar l-etimoloġija tal-kelma bniedem. Waqt li fit-tieni parti tal-programm, Stephanie Japap se tkellimna dwar il-kelma baħbuħ li għal xi wħud din jaf ikollha tifsiriet differenti. In-nom bniedem nużawh spiss għal meta rridu nagħmlu referenza għall-umani. L-etimoloġija tagħha hija interessanti ħafna għax jidher li ġejja minn kelma komposta. Jiġifieri kelma li fiha żewġ partijiet u maż-żmien saret kelma waħda. Barra minn hekk għandha wkoll storja u etimoloġija interessanti għax fil-kelma bniedem hemm referenza għal karattru Bibliku. Jirnexxielkom tindunaw għal min qed ngħid. Jekk le, ibqgħu seguna ħalli taqtaw il-kurżi ta' dalwaqt. Il-bniedem huwa differenti minn annimali oħra għax għandu moħħ żviluppat li bih jista' jkun kreattiv u jista' wkoll jasal sa kunċetti astratti u saħansitra jifforma u jitkellem lingwa jew lingwi differenti. Il-bnedmin jafu jkunu komplessi fl-azzjonijiet tagħhom u fil-mod ta' kif jaħsbuha. Infatti, biex naraw kemm il-bnedmin jaħsbuha differenti minn xulxin, għandna l-qawl popolari mid-bniedem mid-fema. Min fost dawn il-mid-bniedem għandek issib bnedmin tar-ruħ u bnedmin bla qalb. Bniedem tar-ruħ huwa onest u mhux se jqarraq bik, waqt li bniedem bla qalb ma juri ħnina lejn ħadd u f'sitwazzjonijiet delikati mhux se juri emozzjoni jew kompassjoni għal xi vittma. Il-Malti jgħid ukoll li l-bniedem tikxfu minn qewiedu, jiġifieri tkun taf xi jsarraf mill-azzjonijiet tiegħu u mhux minn kliemu. Ewied hija l-plural ta' għada li tfisser drawwa. Biex nuru li l-bniedem huwa fraġli kkumparat mal-perfezzjoni ta' Alla, għadek tisma' lil min jgħid li dak bniedem, jiġifieri ikun suscettibbli għall-iżball. Kulħadd bniedem, kulħadd jiżbalja. U min qatt ma sema l-qawl bniedem avżat nofsu armat. It-tifsira ta' dan il-qawl hi li la tkun taf b'xi ħaġa minn qabel għandek kull opportunità biex tħejji ruħek sew. Tlaqna nisimgħu lil Chris Giordano jkellimna dwar il-kelma bniedem u nkomplu nisimgħu aktar qwil b'dil-kelma. It-tifsira tal-kelma bniedem hija l-uman jew l-umanità, dak li aħna nafuh xjentifikament bħala Homo sapiens, l-ispeċi tal-bniedem. U l-etimoloġija tal-kelma bniedem, anki kif insibuha fid-dizzjonarju awtorevoli ta' Akulina, hija ibn Adam jew bin Adam mill-Arbi. Hija kelma komposta, jiġifieri magħmula minn żewġ kelmiet, appuntu bin Adam, u fil-Malti però daħlet bħala kelma intaġnet ma' żmien u saret kelma waħda bniedem. Li mbagħad interessanti ngħidu li fil-Malti anki mar oltre pass il qudiem mill-lingwa oriġinari għaliex apparti li għandu kelma għal maskil, il-morfoloġija tal-kelma ħolqot ukoll il-femminil bniedma bis-suffiss a komuni għal femminil u l-plural anki bnedmin bis-suffiss in komuni bħala plural fil-Malti. Il-kelma bniedem hija naturalment anki minħabba l-etimoloġija li semmejna ta' bin Adam hija marbuta direttament mal-istorja biblika ta' Adam u Eva li tajjeb ngħidu huma msemmijin fil-kodba mqazza ta' 3 reliġjonijiet kbar u magħrufin ħafna fid-dinja. Ir-reliġjon Nisranija bil-varjanti l-oħrajn kollha tagħha wkoll, ir-reliġjon Iżlamika, l-ikbar ġiex reliġjonijiet fid-dinja, u anki il-Ġudaizmu, jiġifieri il-reliġjon tal-Lut. Mela għandek biljuni ta' nies fid-dinja, prattikament nofs id-dinja, li għandhom l-istorja ta' Adam u Eva bħala parti mill-kodba mqazza tagħhom u jafuha sew. Adam huwa kkunsidrat f'din l-istorja bħala missier il-bnedmin kollha tad-dinja. Hija storja fittizja bħal meta ngħidu parabola, però trid twassal talima jew il-messaġġ li l-bnedmin kollha huma maħluqin minn Alla u li l-ewwel uman appuntu kien Adam. Allura kull uman huwa iben Adam. Kull uman huwa bniedem appuntu. Interessanti wkoll li fil-ludi, lingwa semitika oħra relatata, il-kelma Adama tfisser anki it-trab tal-art jew il-ħamrija li
iktar tikkumplimenta allura ir-rakkont bibliku tal-ħolqien tal-bniedem mit-trab tal-art, kelma l-espressjoni li nużaw ukoll anke fil-liturġija. Il-kelma bniedem daħlet sew anke f'ħafna qwiel, idjomi u espressjonijiet fil-lingwa Maltija, pereżempju, ewlenija fosthom hija fil-Bibja l-espressjoni bin il-bniedem li tirreferi għal Kristu. Interessanti li din allura qegħdin ngħidu bin ibn Adam. Ġifieri espressjoni li tenfasizza ħafna l-umanità ta' Kristu. Imbagħad għandek espressjonijiet oħrajn magħrufin bħal mid-bniedem mitfema li tfisser li kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu u appuntu l-opinjoni ta' kulħadd hija differenti. Il-bniedem jipproponi u Alla jiddisponi. Il-bniedem jippjana u jfassal ħafna affarijiet imma fil-realtà mbagħad jiġri dak li jkun skont il-pjan tal-Alla. Il-bniedem ruħ waħda għandu, ġifieri il-bniedem tajjeb li jiftakar f'ruħu u jħu ħsieba ħalli isalva. Jew inkella bnedmin aħna nkunu qegħdin, meta ngħidu nkunu qegħdin nenfasizzaw li aħna ħlejjaq fraġli, nagħmlu l-iżbalji u ngħaddu minn ħafna tbatija. Ngħidu wkoll omor ta' bniedem, jiġifieri daqskemm idum ħaj bniedem. Normalment nkunu rridu nfissru żmien pjuttost twil. Jew l-espressjoni magħrufa in-natura tal-bniedem, jiġifieri kif inhu magħmul il-bniedem, kif inġibu ruħna l-kol kemm aħna għall-inqas bot normali. Importanti li ma nkunux bnedmin bla qalb, li jfisser xi ħadd kattiv jew qalbu ħażina. Tajjeb li nkunu bniedem tar-ruħ, ġifieri bniedem tajjeb, onest u ta' min jafdaħ. Fit-tieni rokna tal-programm, Stephanie Apap se tkellimna dwar il-kelma baħbuħ. X'tifhem biha l-kelma baħbuħ? Taf li xi ħadd baħbuħ li forsi ġie li ħadd vantaġġ minnu għax huwa ġenwin iżejjed? Min ikun baħbuħ, ġeneralment se ssibu bħala bniedem sew. Kwiet u innoċenti. M'għandux il-ħażen li toffri d-dinja u aktarx ikun innoċenti iżejjed. Jekk naraw ftit il-karattri differenti tal-bniedem, se nsibu spettru wiesa' ħafna. Għandek l-introverti li jkunu magħluqin fihom infushom u f'qoxorthom, iżommu lura u ma jkomplux man-nies. Spiss issibhom iħobbu joqogħdu għalihom waħedhom u mistħijin. Min-naħa l-oħra għandek il-bniedem estrovert li jkun ħafna aktar soċjevoli, konfidenti quddiem in-nies u spiss issibu mdawwar bin-nies. Ikun jaf imur magħhom u jkun ħafna aktar miftuħ. Issib ukoll bnedmin diskreti li jħobbu jżommu profil baxx. Ma jperċux l-affarijiet mal-irjieħat kollha tad-dinja u jippruvaw ma jagħtux filgħajn fl-affarijiet li jagħmlu. Persuna diskreta ħafna drabi ssiba ta' ftit kliem, riservata u kultant trid tħallasha biex tkellmek. Hemm ukoll bnedmin prożuntużi li jkunu ftit mimlijin bihom infushom, jħobbu jidhru u jippretenduha. Bniedem prożuntuż jaf ikun xi ftit żatat u hawn ukoll min jgħidlu melħa għax iħobb jindaħal fejn ma jesawx. Min-naħa l-oħra jaf issib bnedmin ċajtiera, simpatiċi, spiritużi u umoristiċi li tħobb toqgħod magħhom għax ibidlulek il-burdata kull meta tkun ftit imdejjaq. Biż-żuffijiet ħelu tagħhom ikun fihom sija gost għax inislulek tbissima bil-kummedji ħelwin li jagħmlu. Imxu issa nisimgħu lil Stephanie Apap tkellimna dwar il-kelma baħbuħ u t-tifsiriet oħra li ġġar magħha din il-kelma. Din il-kelma jista' jkollha interpretazzjonijiet differenti meta nkun qed niddiskutiha ma' ħbieb u anke kollegi tiegħi. Nies differenti jinterpretawha b'mod differenti, forsi minħabba esperjenzi li jkollhom jew anke minn fejn ikunu ġejjin. Tajjeb li ngħidu li l-kelma baħbuħ għandha nisel hija ta' nisel Arbi, tajjeb. Fil-fatt f'dizzjonarji Arbi jiddefinixxiha bħala xi ħadd li huwa merry, xi ħadd li huwa good natured, tajjeb, xi ħadd ta' natura tajba kif ngħidu fil-Malti, xi ħadd ċajtir, tħuli, simpatku, għandna l-espressjoni minn tagħna wkoll fil-Malti, xi ħadd ġenwin, xi ħadd li demmu jiġbdek. Dik hija interpretazzjoni waħda. Però mbagħad hemm interpretazzjoni li mhijiex daqshekk pożittiva, ġifieri meta tgħid il xi ħadd baħbuħ, isek qed tgħid xi ħadd fidil, tant qalbu tajba, tant m'għandux ħażen, tant m'għandux oxra biex ngħidlek li n-nies japprofittaw ftit
minnu, tajjeb, huwa bniedem nieqes minn kwalunkwe ħażen. Għawdex, per eżempju, tintuża f'kuntest anke għal xi ħadd gustuż, xi ħadd li kif kont qed ngħid fil-bidu demmu jiġbdek. Però mbagħad issib min jgħidlek jiena li jekk tgħidli baħbuh ma tkunx qed tikkumplementani għax tkun isek qed tgħidli li jiena ftit sempliċi, ftit fidil ukoll. Ġifieri dawn huma żewġ interpretazzjonijiet prinċipali li jintrabtu ma' din il-kelma. Tajb li ngħidu wkoll li l-kelma baħbuh tirreferi anke għal tip ta' seashells, ta' bebbux tal-baħar. Fil-fatt hemm tip ta' ġin li propju għax għandu din l-għamla ta' dan il-bebuxu li jissejjaħ hekk ukoll. jintasbu bis-swit il-rom